Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija konferma li m'għadux qed jiġi investigat fuq allegazzjonijiet infondati ta' ħasil ta' flus. Adrian Delija konferma dan kollu filmat fuq il-medja soċjali. B'Delija jispjega li wara 7 snin ibsin ferm bdel mill-aktar ikraħ fuq rasu, is-sandu konferma li l-investigazzjonijiet dwaru intemmu. Uffiċjal qoli tal-Pulizija mill-iskwadra li tinvestiga l-kriminalità finanzjarja fitra uffiċjali avżal il-membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li l-investigazzjoni fuqu ġiet konkluża. Adrian Delija fakkar ukoll fitra li hu kien bat lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà f'Settembru tal-2022 aktar minn 3 snin ilu fejn fija talab lill-Kummissarju jispjegalu jekk kienx hemm proċeduri pendenti kontra tiegħu jew saħansitra investigazzjoni. Fil-filmat Delija spjega li din it-talba kienet mibgħuta sabiex tiġi kemm jista' jkun tranġata l-ħsara illi saret fuq ir-reputazzjoni u l-karriera tiegħu. Intant Adrian Delija esprima s-sodisfazzjon tiegħu u fakkar illi qatt ma ġie investigat u li qatt ma ġie mistoqsi mill-Pulizija fir-rigward tal-allegazzjonijiet. Adrian Delija fl-aħħar nett saħaq li huwa ċar li dawn l-allegazzjonijiet kienu bla bażi u qal li l-verità fl-aħħar ħarġet fil-beraħ. Apparti minn hekk filwaqt li esprima d-disappunt tiegħu minħabba l-ħsara li saret fejn tidħol ir-reputazzjoni tiegħu u madankollu wieħed li kif dejjem għamel ser ikompli jaħdem ta' kuljum għall-poplu Malti wawċi. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li dak li rajna dwar Adrian Delija jikkonferma li l-verità ma jħassara ħadd. B'Alex Borg jisħaq li l-akkużi kontrih ma kienu xejn għajr eżerċizzju fieraħ. Fl-aħħar nett Alex Borg qal li jinsab ċert li b'Adrian Delija fit-tim u fl-irwol importanti ser ikompli jwettaq il-ħidma tiegħu mhux għalih imma b'imħabba lejn pajjiżu.